It-tnaqqis tat-taxxi imħabbar fil-budget 2025 imsejjaħ pajjiż ta' kwalità seħ minħabba l-akbar tkabbir ekonomiku fl-Unjoni Ewropea li qed jesperjenza pajjiżna. Dan intqal mill-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana innifsu waqt konferenza tal-aħbarijiet hawnhekk hu spjega kif issa inħolqot l-akbar threshold bla taxxi fi 30 sena u bil-miżura ta' twessieħ tal-faxex se jgawdu il-ħaddiema kollha. Fil-fatt il-miżura mill-aktar soċjali se tħalli fid-dejn il-ħaddiema 140 miljun euro. Il-Ministru Clyde Caruana sostna li din il-miżura ma stax issir li kieku il-Gvern m'għandux il-kompetenza u laqal fit-tmexxija tal-pajjiż. Sa li d-deficit tal-pajjiż se jkompli jonqos e kif din is-sena se jkun ta' 4% meta qabel kien imbassar li se jkun ta' 4.5%. Is-sena d-dieħla dan se jkompli jonqos għal 3.5%. Iva propju għaliex il-finanzi tal-pajjiż qegħdin f'sitwazzjoni fejn id-deficit nieżel minn sena l-oħra, issa ġiet l-opportunità fejn iva nwiżnu l-middle class ta' pajjiżna u qed nwiżnuha mhux biftit. It-tax cut propju tas-sena dieħla se tkun qed tiswa mal-140 miljun euro, qed naraw li l-familji bidħul medju bejn wieħed u ieħor ikollhom ras għal ras min jaħdem bejn 600 euro u aktar fit-tnaqqis tat-taxxa. Naħseb dan huwa sinjal ċar ta' kif dan il-Gvern jagħti lura wkoll u jwieżen lill-middle class ta' pajjiżna. Fl-isfond tal-grafika li turi it-twessieħ tal-faxex kollha tat-taxxa għal ħaddiema Maltin u Awċin u dak li se jaffrankaw bil-miżura tal-budget, il-Ministru Clyde Caruana spjega li din l-akbar qabża li qed isseħħ fit-tnaqqis tat-taxxa kontra x-xejra ta' snin kollha imoddija fejn dan seħħ brati ferm iżjed kajmana.